Il-Gvern jinsab fil-qrib li jtemm negozjati mal-Università rinomata Harvard biex din isservi ta' konsulent ewlieni fuq il-bini u tmexxija tal-isptar il-ġdid ta' Għawdex u kif ukoll biex tajn fit-taħriġ tal-ħaddiema ta' dan l-isptar. Ħabar dan il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern waqt li kienet jindirizza l-Kungress Reġjonali tal-Partit Laburista f'Għawdex bit-tema Għawdex Mutur Ekonomiku. Huwa qal li dan l-isptar mistenni jkun aqwa minn Mater Dei u wieħed mill-aqwa sptarijiet fl-Ewropa. Il-pjanu li Harvard diġà qegħdin hawnhekk ikunu qegħdin jagħtu pariri lill-Gvern kif ukoll pariri lill-VGH li huma l-partners privati tagħna f'dan il-proġett biex nkunu nistgħu jkollna taħriġ tal-ħaddiema, naraw li l-standards ikunu tal-ogħla livell, naraw li l-equipment u l-mod kif jinbeda l-isptar ikun tal-livell għoli ħafna biex bekk nkunu nistgħu nilħu dik li jgħidu l-JCI classification. Il-Ministru spjega wkoll li Sisa tal-konkriti li rridu nużaw ġewwa l-isptar ta' Għawdex biex kif il-permessi jkunu fidejna u l-proċess mixi tajjeb mal-awtorità tal-pjanar ikun jista' jibda x-xogħol mal-ewwel ħalli nkunu nistgħu nagħtu dan l-isptar ġdid lill-poplu Għawġi. Il-Ministru Fern qal li l-isptar il-ġdid f'Għawdex mistenni jesa' 450 sodda, filwaqt li għall-iskola ta' Bart mistenni jkun hawn 300 student. Assigura wkoll li s-servizzi fl-isptar ta' Għawdex se jibqgħu kompletament mingħajr ħlas, għall kuntrarju ta' dak li qed tipprova titfa' dubju dwaru l-Oppożizzjoni Nazzjonalista.